Kreatura maġika li kienet toqgħod fil-belt tal-ħolm. Kienet qiegħda tistrieħ, hija bdiet taħseb x'tista' tagħmel biex tkun taġid għal xi ħadd. Raddat xkejkna u marret titawwal minn ġottieqa. Din it-tieqa kienet ta' dar li fija kien joqgħod xwejjeħ. Dan kien jgħaddi il-ġurnata jaħdem l-injam Ġappetto għax hekk kien jismu. Dan ix-xwejjeħ kellu biċċa njama għal qalbu u biha xtaq jagħmel xi ħaġa speċjali. Ġappetto ġie ħsieb naf x'ħanagħmel pupu tal-injam biex ikolli kumpanija. ħadem bil-lejl u binar biex ilestih u kif raħ lest Ġappetto kien ferħan se jtir semmih Pinokjo. Waqt li Ġappetto u Pinokjo kienu riqdin, dawl qawwi daħal mit-tieqa. Kienet il-kreatura maġika. Hi kelmet lil Pinokjo u huwa ħala ħajja u beda jkellimha. Kemm inti sabiħa għalila. Pinokjo mar iqajjem lil Ġappetto u dan ħaseb li qed joħolom x'inra lil Pinokjo qed jimxi. Pinokjo, jien qed nara u nisma' sew għal waqt li beda jorok għajnieh. Ġappetto kien pront. Xtara l-ħwejjeġ u l-kodba għal Pinokjo biex jibda jmur l-iskola bħat-tfal l-oħra. Ġappetto qal lil Pinokjo se nibgħatek l-iskola biex titgħallem ħafna affarijiet interessanti u sbieħ u biex issir intelligenti. Il-kreatura maġika kienet ħalli wersi biex jieħu ħsieb lil Pinokjo. Dan saru ħbieb tal-qalb u ma kienu jmorru mkien mingħajr xulxin. Imma Pinokjo kien ftit imqareb u mal-ewwel ċans li ġieħ telaq ma' karrozzella li kienet tmur minn posta ieħor biex tagħmel wirji ta' tfal. Il-werżi irnexxielu jsieb lil Pinokjo u dan qallu skużani li ma bdejtx imma issa żgur li ser inġibru kisew. Imma kien kollu għal xejn għax Pinokjo reġa' għamel ta' rasu u ma bdiex. Din id-darba bdew jiġrulu affarijiet ta' sew strambi. Kif ħares fil-mera inħasad ra li kien qiegħed jinbidel fi ħmar. Mamma, x'biża' dan x'inhu jiġrili? Ħieħu instama Pinokjo beda jibki kemm jiflaħ u marit lil ħadd jarah. Pinokjo beka fuq li beka fl-aħħar mar jfittex lil missieru. Imma Ġappetto ma kienx id-dar. Fejn se mar? Għal bejnu bejn ruħu. Ħasat meta reġa' ġiet il-kreatura maġika u qaltlu li Ġappetto kien fqiegħ ta' baħar. Pinokjo telaq jiġri biex ifittxu u qabeż fil-baħar. Fqiegħ il-baħar sab lil Ġappetto. Pinokjo kien bravu ħafna
u kien jaf jew sew bis-saħħa tiegħu irnexxielhom isalvawh. Waqt li Pinocchio kien fuq is-sodda ġiet il-kreatura maġika u qaltlu verament ħadd gost bik kif irnexxielek issalva lil Ġappetto mill-arqa. Issa se nżomm kelmti u nagħmlek tifel ta' veru. Sadet Ġappetto kienet jieħu nasa fuq il-petuna. Lanqas rid jemmen li l-widnejh meta sema li Pinocchio jgħidlu pa, ara issa jien veru bravo u sirt tifel ta' veru. Ġappetto tant feraħ li beda jibki u jannaq lil Pinocchio. Waqt li bdew jisnu u jduru mal-kamra.